Il-Partit Nazzjonalista għattini darba 50 xhur reġa' spiċċa mingħajr persuna li tokkupa l-kariga ta' teżorir. Ir-rapportat fuq dan il-Malta Today hekk kif żvolġiet sitwazzjoni mhux tas-soltu fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kellu jħassar elezzjoni għal kaxxier ġdid li kienet ikkontestata minn Mario Ellul wara li ġie notat li l-partit stess kiser regola tal-istatut. Innota dan l-eks kap Adrian Delija u Paula Mifsud Bonnici hekk kif irrimarka li fuq Mario Ellul ma sarx proċess ta' due diligence, proċess mitlub minn artikolu 136 tal-istatut tal-Partit Nazzjonalista għal kull kandidat li jrid jokkupa kariga fih dan organu tal-Partit Nazzjonalista. E kif Delija u Mifsud Bonnici rimarkaw dan wara l-intemmet l-elezzjoni, il-Kummissarju Elettorali Peter Fenek kellu jipproċedi sabiex jikkanċella u jqatta' l-voti li ntefgħu f'din l-elezzjoni. Is-sorsi ta' One News fih dan id-dar ċentrali rrimarkaw id-diżappunt tagħhom kif iddeskrivew dan l-iżball bħala wieħed ta' traskuraġni. Fil-fatt l-istess sorsi qalulna li dan l-iżball ma setax sar fi żmien qara għall-Partit Nazzjonista, hekk kif l-istess żmien Bernard Grech qed jikkritika l-FIU għal ħatra ta' chairman iżda mbagħad fuq l-uffiċjali inkarigat mill-finanzi tal-partit lanqas għadda mill-arbil. Aħjar naraw it-trafu fajnejna milli t-tibna fajn ħadd ieħor, għalilna persuna partikolari urtat ferm bis-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonista. Il-kariga ta' teżorier hija waħda li fl-aħħar snin fisret u ġieħ ta' ras kbira għall-Partit Nazzjonista. Meta Adrian Delija ħadd mund tal-Partit Nazzjonista kien laħħaq lil Antoine Zammit għal din il-kariga, madankollu Zammit imsemmi għal ħanut tiegħu Mater Dei tal-computers kien dan biss mill-Milizza San Stifnu fil-kariga wara li One News kixef kif kien tella filmati fuq YouTube wara li l-kaxxa li tipprovdi xandir illegali ta' eluf kbar ta' stazzjonijiet u għafqet turi l-films pornografiċi. Ftit wara kien il-viċi kap innifsu Robert Arrigo li mela l-vojt li ħalla Zammit. Madankollu Arrigo kien ukoll irriżenja minn din il-kariga fl-eqel tal-kampanja tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista.